Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. L-ekonomija Maltija mistennija tkompli tikber b'mod b'saħħtu fl-istess ritmu li kibret is-sena l-oħra ta' ħareġ minn studju dwar l-ekonomija u l-qagħda finanzjarja lokali li ġie ppreżentat mill-Kamra tal-Kummerċ u l-Bank of Valletta. B'dan jagħti rendi kont li n-negozji għatra l qudiem. Intqal li skont iċ-ċifri tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF li rapport annwali tiegħu għall-2024 ħareġ fl-aħħar jiem l-ekonomija f'pajjiżna tibqa' tikber bl-istess ritmu serba' sin oħra, differenti minn att ta' pajjiżi oħrajn Ewropej. L-inflazzjoni wkoll se tibqa' fl-istess livell dan anke grazzi għal miżuri mill-Gvern tal-Prim Ministru Robert Abela biex jilqa' l-kriżijiet internazzjonali permezz ta' sussidji multimiljonari għal prezzijiet stabbli ta' enerġija. Dwar dan ir-rapport kellem il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta Kenneth Farrugia. L-aspettattiva hija l-ekonomija tibqa' miexja fuq l-istess pass, forsi b'mod iktar moderat tal-sena 2024 fejn jidħol it-tkabbir ekonomiku, l-inflazzjoni li tibqa' fil-livell li qed nesperjenzaw u li l-qat ukoll jibqa' fil-livell baxx li qed nesperjenzaw illum. Dwar dan ikkummentat ukoll il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli. L-għan tagħha huwa li jkunu jafu eżattament kemm x'qed jiġri kemm fuq bażi lokali kif ukoll internazzjonali, ħalli d-deċiżjonijiet li jittieħdu jkunu deċiżjonijiet li huma tajbin. Bħala Kamra tal-Kummerċ ir-rwol tagħna huwa li konstantament ngħinu lin-negozji biex ikunu jistgħu jkomplu jtejbu l-operat tagħhom u jsiru iktar effiċjenti.